Tħabbar pjan ċar ta' ristrutturar tal-linja tal-ajru nazzjonali l-Air Malta. Dan ħabbru l-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana waqt konferenza tal-aħbarijiet li fija ta' rendikont sħiħ ta' sitwazzjoni finanzjarja u operattiva tal-linja nazzjonali tal-ajru. Il-pjan qed jaraw wkoll li fil-waqt li joffri futura l-Air Malta ikun assigurat li l-ebda ħaddiem ma jispiċċa bla xogħol. Fost l-oħrajn ġew mħabbra miri prinċipali li fuqhom huwa msejjes il-pjan għall-futur tal-Air Malta. L-ewwel nett se jkun qed jitnaqqas bin-nofs l-ammont ta' ħaddiema li jaħdmu mal-kumpanija, dan permezz ta' skema li ser tara mal-430 ħaddiem li mill-Air Malta ser jiġu trasferiti għal mal-Gvern. Għal dan il-għan mill-lum stess dawk il-ħaddiema li jixtiequ jitilqu l-kumpanija u minflok jaħdmu mal-Gvern qed ikunu mitluba juru x-xewqa tagħhom. It-tieni mira ser tara li jkunu riveduti l-mod ta' kif ikunu finanzjati l-ajruplani u l-kirjiet tagħhom. Ser ikun qed isir l-negozjar mill-ġdid ta' 6 ftehim kollettiv differenti tal-ħaddiema li ser iresqu l-impjieg mal-kumpanija lejn standards internazzjonali. Ser ikunu qed jitneħħew minn idejn l-Air Malta il-ground u l-passenger handling. Dawn il-miri ser ikunu qed jintlaħqu sat-tieni kwart ta' din is-sena. Il-ċermen eżekuttiv tal-Air Malta David Kurmi stqar kif bħalissa l-linja tal-ajru qed tagħmel telf kbir u għalhekk filwaqt li titnaqqas l-ispiża, il-linja tal-ajru trid issir iżjed kompetittiva u produttiva. Aħna qegħdin noperaw f'settur li huwa kompetittiv ħafna, huwa settur li għaddej minn diffikultajiet kbar li l-airlines l-oħra kollha qed jirristrutturaw biex isiru iktar kompetittivi u aħna ma nistgħux neqgħu lura. Mhux li nsiru kompetittivi biss, irdu nżidu l-produttività tal-airline, irdu nżidu l-flessibilità tan-nistana biex naddattaw irwieħna ċirkostanzi tal-lum. Il-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana innota kif fuq 15-il sena il-kumpanija għamlet telf ta' 330 miljun euro. Stqar kif għad-deċiżjonijiet ħżiena li waslu l-Air Malta f'dan l-istat mhux ser ikunu qed iħallsu in-nies. Għad-deċiżjonijiet tal-lum stajna nirrimandawhom għal aktar il-qudiem ngħidu aħna għal wara l-elezzjoni ġenerali. Iżda r-responsabilità u l-irġulija jitolbu lil minn hekk kien propju għalhekk illum flimkien ma' ċermen eżekuttiv tal-Air Malta ħabbarna x'deċiżjonijiet ittieħdu fil-passat, x'inhuma dawk id-deċiżjonijiet li rridu nieħdu fil-jiem li ġejjin ħalli flimkien nassiguraw li l-linja nazzjonali ta' dan il-pajjiż ikollha futur.